Malli twielet ħadula minn idea u telqu bih f'ambulanza għal sptar f'Londra. Din hija l-istorja ta' ċkejken Lucas li għandu bis-sentejn. Lucas twielet fil-qilla tal-pandemija u apparti d-diffikultajiet li din ġabet magħha, sfortunatament Lucas twielet bi problemi ta' saħħa serji. F'intervista ma' dan l-istazzjon Lucas Daniel spjegatilna li din kienet it-tielet għala tagħha u vistant it-tabib li fija kella biss tikkonferma s-sess tat-tarbija spiċċat ikkonfermat anormalitajiet li Lucas kien se jitwieled bihom. Minħabba li konna waqt pandemija, għal din il-viżita kelli nidħol waħdi. Dħalt waħdi u inti x'intibda tara li t-tabib ħaħin iktar minn normal tgħid hemm xi ħaġa ħażina. U appuntu hemmhekk fejn qalli li Lucas ħajjitwieled b'TGA li hija Transposition of the Great Arteries tal-qalb u b'żewġ toqob. Dak kien kind of l-ewwel xokk. Ta' 35 ġimgħa tqala Daniel telet Londra sabiex malli jitwieled Lucas jingħata l-kura meħtieġa. Ta' 39 ġimgħa Daniel weldet permezz ta' ċesarja u malli twieled iċkejken Lucas ittieħed minn ida u mar dritt fi sptar differenti. Jiena ma traveljajtx ma' Lucas. Lucas ittieħed ġo ambulanza waħdu ma' l-istaff, allura iktar u iktar inti l-istaff ma tafux. Ma tafx min qed jieħdu, ma tafx fejn ħajjieħduh. U qisek l-ewwel ħaġa li għedtilhom ħudu ħsiebu, speċi ta' ara li ma jiġrilu xejn. Minkejja dan u minkejja li kienet għada kif weldet, Daniel ma kienx se toqgħod il-bot wisq minn Lucas. Il-wil tal-mami tinsa kollox u l-erġ tkun li tfittex tkun ħdejh. Hija rrakkuntat magħna wkoll il-perkors ta' ċkejken Lucas tul il-kura twila li kellu jieħu fejn sfortunatament kellu jaffaċċja diversi problemi ta' saħħa. Lucas għadda minn 3 open heart surgeries, 3 neurosurgeries u in between kien hemm 3 strokes u 3 anginas, kollox on the number 3. Sfortunatament għadda minn ħafna. Però jiena ma qatt ma noqgħod ngħid għax miskien u għax jaħasra. Jiena dejjem ngħid it-tifel tiegħi dejjem ħadd ieħor m'għandu xejn. Is-sena l-oħra Lucas kellu jivvjaġġa t-tieni darba f'ħajtu lejn Londra għal operazzjoni f'qalbu. Iżda waqt li kien hemm Lucas sofra minn 3 puplesiji u saħansitra għamel 7 ijiem f'koma. F'dan il-mument il-ħaddiema tal-isptar bdew jippreparaw lill-qraba għall-aħħar mumenti. Mbagħad jgħiduli li jaf ineħħu l-magni u Lucas ma jqumx. U jiena għedtilhom lieta, għedtilhom Lucas iqum, jieħu n-nifs u kollox jirnexxi. U hekk ġara. Qabel ma qaluli hekk, qaluli biex ntella l-ħutu għax aktarx ma jerġgħux jarawh. So again kellu jinżel ir-raġel, iġib it-tfal u jerġgħu jitilgħu ħdejja. Imma sakemm niżel u tela Lucas kien diġà qam. Kien pjanat li Lucas iqatta l-ewwel luq sninu f'Malta, iżda dan ma kellux ikun. Minkejja kollox Daniel ma xtaqitx tħassar festin u saħansitra pjanat festin żgħir u quċċija għal Lucas fl-isptar f'Londra fejn hemmhekk Lucas għażel il-bajda. Il-bajda saret mis-sisters ta' Londra li konna noqogħdu għandhom u Lucas qabad il-bajda. Kulħadd feraħ għax bajda tfisser ħajja, tfisser fertilità u ħafna iktar affarijiet. Allura qisna kif qabad il-bajda għedna malejja, speċi ta' għatem it-tama. Qabel temmejna l-intervista tagħna magħha Daniel qaltilna li dejjem tagħti is-sem tagħha fl-istrina għaliex aktar ma jgħaddi żmien il-mart qed jiżdied u għaldaqstant id-domanda għal ġbir tkompli tikber. Jiena qabel kont nagħti għax kont inħossni fid-dmir li nagħti. Jalla qatt ma jmiss ma dawn l-affarijiet, imma sfortunatament kollha taħt l-istess sema qegħdin. So hekk il-bieraħ kont nagħti €1, issa nagħti 2. Daniel saħqet magħna li għandha tama kbira li Lucas jikber u jgħix ħajtu u jilħaq lan li għalih twieled.